Ħames persuni tressqu l-Qorti b'arrest wara li allegatament kissru s-sanzjonijiet li hemm fuq il-Libja. Dawk akkużati huma n-negozjant James Fenech ta' 41 sena mill-Mellieħa u 4 ħaddiema li jaħdmu miegħu. Huma tressqu l-Qorti wara investigazzjonijiet mill-iskwadra ta' kontra t-terrorizmu. Huma ġew akkużati li f'Lulju li għadda wara kuntatt kummerċjali bejn kumpanija Maltija u oħra fl-Emirati Għarab Magħquda bagħtu żewġ dgħajjes li jistgħu jintużaw fil-gwerra tal-Libja. Allegatament huma bagħtu dawn id-dgħajjes mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-awtoritajiet Maltin sabiex jintużaw għal evakwazzjoni f'każ ta' emerġenza għal ħaddiema tal-kumpanija fl-Emirati Għarab Magħquda. Il-Maġistrat Viktor tagħhom il-ħelsien mill-arrest, iżda l-każ se jkun qed jitkompla fil-Qorti. Jekk jinstabu ħatja huma jistgħu jeħlu sa massimu ta' 5 miljun euro kull wieħed, jew inkella sa massimu ta' 12 sena ħabs. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Ryan Bonnici ta' 32 sena mill-Gżira ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat b'kaċċa illegali. Il-każ seħħ il-ħamis sal-ħabta tas-7:15 fil-għaxija, meta l-pulizija rċevit rapport li fl-inħawi taż-żebbieħ kienu għadhom kemm instemmu żewġ tieri li x'aktarx kienu mmirati lejn ċikonja sewda, tajra protetta. Aktar tard il-pulizija waqfu l-vettura tal-akkużat fl-inħawi ta' Ħalarawl fejn instabet arma tan-nar immodifikata li kienet ikkargata u moħbija wara s-sit. L-Ispettur Magħquda qal li r-raġel huwa riċediv u għandu 9 sentenzi fil-konfront tiegħu dwar kaċċa illegali. Huwa wieġeb mhux ħati u l-Maġistrat Viktor talbu jħallas depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-kaċċatur baqa' jinżamm arrestat wara li għadu jrid iħallas id-depożitu mitlub. Gaetano Campailla ta' 52 sena minn Sirakuża għadu qed jinżamm arrestat għax ma jiflaħx iħallas id-depożitu b'rabta mal-ħelsien mill-arrest. F'Novembru tal-2018 huwa kien tressa l-qorti akkużat bil-pussess u b'importazzjoni tal-kannabis. Dan b'konnessjoni mal-10 kili droga kannabis li nstabet f'karozza li waslet Malta bil-katamaran mill-Port ta' Pozzallo fis-Sqallija. L-isqalli preżenta 3 talbiet biex jitnaqsulu d-depożitu b'rabta mal-ħelsien mill-arrest, iżda l-qorti dejjem ċaħditlu t-talba. Il-qorti naqset id-depożitu marbut mal-ħelsien mill-arrest minn 25,000 euro għal 7,500 euro, iżda l-isqalli lanqas din is-somma ma jiflaħ iħallas.